din il-ġimgħa tnikkiet naqra u nisma' dwar l-abort. Hemm min qed jistinka qed jaħdem biex bis-sewwa jew bid-dnewwa l-abort jiġi legalizzat f'Malta. Il-Mulej Ġesu qal li m'hemmx imħabba akbar minn din milli wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Qabbel lilu nnifsu ma' raj u qal ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. U l-Apostlu Ġwanni ifakkarna li aħna għrafna x'inhi l-imħabba għaliex Ġesu Kristu ta' lilu nnifsu għalina. L-imħabba tagħti. Imħabba akbar tagħti aktar. L-akbar imħabba tagħti kollox. L-akbar imħabba tagħti ħajjita għal ġid ħadd ieħor. X'ingħidu mela għal dawk li minflok jagħtu jieħdu. Jieħdu saħansitra l-ħajja ta' ħadd ieħor. X'kontradizzjoni meta l-ġenituri li huma msejħin biex jagħtu l-ħajja jisirquha lil uliedhom. U fejn l-imħabba f'soċjetà illi minflok tindokra lil dawk li huma żgħar u vulnerabbli issejjaħ dritt il-qtil tal-innoċenti. Il-Mulej nitolbuh bit waħda żomm il-bogħod dan id-dnub minn pajjiżna u bliet l-oħra sawwa fuqna xita ta' mħabba l-imħabba tiegħek fuq dil-art taċċana u nixfa biex minflok tnibbet mewt twarrad bil-ħajja u bil-ġenerożità bħal mija ta' Ġesu Kristu li qegħdin niċċelebraw.